L-ewwel qari. Qari miktib ta' bin Sirak. Il-mulej mħallef u ma jħares lejn l-uċuħ. Ma jgħod ħares lejn wiċċ dak li jkun b'dannu tal-fqir u jagħti widen għat-talba tal-makus. Ma jalaqx widnejh għat-talba bil-ħnina tal-iltim jew tal-armla li tibki xortija. Min jaqdi mill-qalb lill-Alla jintlaqa u t-talba tiegħu titla mwala sħab. It-talb tal-lum li tinfet isħab u ma toqgħodx bi kwieta qabel tasal qrib il-mulej u ma tiqafx qabel maloli jagħti widen u jagħti raġun lill-ġusti u jagħmel ħaq. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Dan il-fqajjer sejjaħ u l-mulej semgħu. Kulħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħ ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Dan il-fqajjer sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismaħħom. Mid-dwejja kollha tagħhom jaħlisom. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Rip il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Jgħin il-dawk b'ruħhom mifnija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jiskem fih ma jkollux jipatti. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostol lil Timotju. Aziz, demmi ġam xerret b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida t-tajba. Temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mil-bqija hemm merfuqa għalija l-kuruna ta' ġustizzja. Li biha f'dak il-jum jħallasni l-mulej li mħallef ġust. U mhux li biss, imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Fl-ewwel difiża tiegħi, ħadd ma kien miegħi. Kulħadd ħallieni. Jalla ma jkunx madud kontrihom. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi l-kelma tix-xandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jinsfajt meħlus minn ħalq l-iljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Gloria lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Evangelju. Qari mill-Evangelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti. U kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu għalilhom din il-parabola. Żewġ tirġiel wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu u għalla niżzikħar li m'inhix bħal bqija tal-bnedmin, ħallilha inġusti żinja jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull man daħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss rid jerfa' jnejh lejn is-sema. Imma beda jħabbad fuq sidru jgħid: O Alla, ħenna lija għax jien midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux l-ieħor niżel id-dar ġustifikat.
għax kull min jitkabbar jitċekken. U min jitċekken jitkabbar. Kelma tan mulej.